F'diskors ta' 7 minuti biss, il-Prim Ministru baqa' jiddefendi d-deċiżjoni tal-Gvern li jikri bil-possibilità li jixtri wara 3 snin l-Isptar St. Philips. Aħna ħadna d-deċiżjoni u l-iktar soluzzjoni vijabbli mill-options kollha li aħna kellna kienet is-soluzzjoni ta' St. Philips li finalment meta tpoġġi kollox l-alternattivi għamlet sens. Minkejja li l-Gvern ħareġ stqarrija tar is-Sibt flaxija fejn ikkonferma li ddeċieda b'mod finali li jiffirma l-kuntratt ma' St. Philips, fil-Parlament Lorenz Gonzi qal li din id-diskussjoni komplet fil-Kabinett it-tnejn filgħodu. Il-Kabinet dalgħodu kompla id-diskussjoni. Il-Kabinet f'ebda ħin ma ġie maqbus. Minkejja li l-maġġoranza tad-deputati ma jaqblux, il-pożizzjoni finali tal-Gvern hija li jiffirma l-ftehim mal-Isptar St. Philips. Bil-Prim Ministru jgħid li jkun biss wara l-iffirmar li l-kuntratt jingħata lill-Awditur Ġenerali biex ifassal ir-rapport tiegħu. Li sa nagħmlu huwa malli jiġi ffirmat il-kuntratt jitqiegħed immedjatament f'idej l-Awditur Ġenerali, l-Awditur Ġenerali jlesti l-analiżi tiegħu u dak ir-rapport imur għand il-Public Accounts Committee. Il-Prim Ministru qal li jekk wara 3 snin ta' kirja l-Gvern jiddeċiedi li jixtri St. Philips ikun f'dak il-ħin li jippreżenta r-raġunijiet tad-deċiżjoni tiegħu quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi.